It-tariffi eżaġerati tal-MEP huma waħda mill-problemi ċentrali u huwa għalhekk li dan il-Gvern għandu obbligu li jimxi mal-manifest elettorali tiegħu. Star dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia. Fil-programm tiegħu il-Gvern araf li t-tariffi jridu jsiru aktar sostenibbli u realistiċi. Farrugia qal li t-tariffi huma maħsuba biex jagħtu nifs qawwi lill-ekonomija. Fost l-aktar bidliet sinifikanti hemm roħs ta' 55% f'każ ta' żvilupp ta' siti kummerċjali. L-iżvilupp ta' żoni għal parkeġġ se torħos bi 33%. Bidla oħra dik dwar l-iżvilupp ta' penthouses u ta' vilel li t-tnejn li huma se jonqsu bi 30%. Hemm ukoll tnaqqis ta' 21% fir-riklamazzjoni tal-art tal-agrikoltura. F'każ ta' żvilupp ta' boathouses għas-sajjieda ir-roħsu ta' 53%. Żvilupp ta' flats djar bit-terrazzin jew mezzonett se jorħos bi 8%. L-iżvilupp ta' garaxxijiet biswit garaxxijiet oħra se jorħos bi 8%. Se jkun hemm ukoll tnaqqis sostanzjali fir-rati ta' twaqqih li ma traħħis ivarja bejn €20 u €200. Roħs ieħor huwa dak relatat mal-capping fees, ċoħ il-massimu li wieħed huwa dovuti ħallas f'applikazzjoni. Id-development permit fee massima f'każ ta' żviluppi kbar se torħos minn €1,000,000 għal €500,000. Tabret ukoll l-inizjattiva ġdida bl-isem ta' Save the Village Corps fejn f'każ ta' riabilitazzjoni ta' bini antik, it-tariffi se jkunu mneħħija kompletament sakemm il-proposta tkun limitata għal riabilitazzjoni mingħajr twaqqih ta' partijiet mill-istess bini. Dan biex żoni antiki jkunu mħarsa u fl-istess ħin ikunu inċentivati applikazzjonijiet ta' riabilitazzjoni ta' bini antik. Kif il-Gvern ħabbar li se jkun hemm reviżjoni tat-tariffi fuq applikazzjonijiet ta' żvilupp, l-applikazzjonijiet kollha li kienu għadhom mhux validati huma sospiżi temporanjament. Il-proċess se jerġa' jibda kif issir ir-reviżjoni fit-tariffi. Il-MEPA se tkompli bil-proċess ta' validazzjoni ta' kull applikazzjoni jekk l-applikant ikun jixtieq. Michael Farrugia spjega li l-funzjonijiet tal-ambjent u l-ippjanar se jkunu separati sal-aħħar tas-sena d-dieħla.